senħabru ir-rebbieħa ta' dil kompetizzjoni u l-kompetizzjoni tkollha li għandna fil-paġna ta' Zibtek fuq Facebook. Għalhekk importanti itlu u kummentaw. SMS ukoll huwa miftuħ 5067700506760 kull ma tagħmlu bagħtu kumment xi ħadd minnkom ukoll se jirbaħ LED screen 65 inch grazzi lil Digital Zone ta' ditta fil-lax. Għalhekk importanti li tikkompetu. Nilqa' miegħi issa għandi żewġ nisa li ġew iżuruni f'dan Zibtek, waħda minnhom hija attriċi u mużiċista brava ħafna. U l-oħra hija kantanta bravissima, Sinjuri Catherine Weigar u Eileen McCullen. Hello girls, bil-mota tat-tarġa. How are you? Mela, attenta ħabba l-mic, xaqatlek il-mic, korrekt. How, Eileen, bibaħna. Poġġu, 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 su taqom, poġġu, poġġu. Mela, eżatt, eżatt, ġejtni. Kif intom? Jina nafli intom żewġ tieħbib kbar. Fil-fatt, Eileen, minn ma kienx jaf, għalli, ħadarba konna żamin jafu, sejtek, hija mużiċista brava u ddoq il-pjano sew. Ix-xogħol tiegħek. Ix-xogħol tiegħek. Jien nagħlem il-pjano wara nofsinhar, music teacher, u bħala hobby għandi il-park nħobbu ħafna. Id-drama nħobba jien ħafna. U tibrilla ħafna fija. Għax l-aħħar li rajnik fis-sala stretta. Tawni party. Kienet qed tgħidli illi dik il-parti kienet tagħmel irtok illi kien idum siegħa u nofs. Siegħa tliet kwarti. U tliet kwarti biex jiġi applikat. Biex jagħmluli. U ma stajx titċaqla. Għax meta titkellem titoqgħod attenta anke jekk pereżempju fjakkajt. Għax ix-xena ma tkunx dak il-ħin stess li jagħmlulek il-makeup. Ġieli għaddu satej, anke satej u nofs, jabdek il-ġuħ jew titixrob. Allura jekk tiekol, jikrak jalek hawnhekk. Għaliex sagrifiċċju. Ħafna. Imma speċi kont kontenta ħafna. Mhux dak li naraw ma fil-verità. Għalhekk tidħol fil-karattru, meta tagħmel il-makeup u l-ħwejjeġ tidħol fil-karattru. Kieku ma jkollokx dak il-makeup għax tidħol fil-karattru. Catherine inħu gosku darba li tkun miegħi, kantanta mhux se ngħid veterana ħax, mhux kont forsi ħu pjaċiri, ma kantanta tajba u kantanta li nna nafuha. Brava. U Fost ħafna esperienzi kontri kantanta prinċipali f'ġensna. Illi għal mużik illi żgur tirrappreżentana bħala poplu. U hekk ikollna dak x'tiftakar minn ġensna. Niftakar kien għadu fil-bidu tal-karriera tiegħi, jum ġifieri, meta il-maestro Pola Bela u Ray Mahoney li kiseb lirika għażluni bħala waħda mill-partijiet prinċipali. Kont fraħt ħafna hu ġifieri. Niftakar u nistanajt li ma ninsija qatt. Naħseb kellna ovvja ċans nerġgħu nagħmluha. Ftit ilu wkoll kellna serata bl-unura li ħfillu għall-bajżu u kantajna ħafna minn ġensna. Semmejt il-bajżu naf li xaqt insemmi u kwadar programm, inti kint ħafna minn. Ejja, eżatt, mhux dik speċjalment ġensna kelli ħafna Kanzunetti mija u ġifiri jina. Ejna raw silta minn ġens, ejna raw fil-ġens. Proset. Tlibna ġina u kulma, sedat bi kolla. Tlibna daglo sejna sew. Tlibna rwina dugna, bekedin jibnew. U imde jid hosbeni, nistawx, nisew. Najdu fuq dawk lajnej, dawk lajnej ta' Catherine Wis. Alla jbirek, Wis, Wis, ek. Tkellmek bajnija dil-mara. Minn dejjem, minn dejjem, minn dejjem. Kif tara l-mużika, nxin għazzi u koll il-wanna dak il-filmat, kif tara l-mużika ta' dari għal-mużika tal-lum? Palla kanzunetta Maltija, ġifiri inti qettajt? Mod ġenerali, dilna ħafna naf il-lum u koll xaħġa li jisemmu li ħafna l-kantanti, qabel l-entertaining għanka fil-lukandi kien xaħġa li it's a must, ja xaħġa li kullħat jeżieġ il-lum isu. Twarbet, xi naqra. Ija, ija, differenti ħafna, ġifiri fi żmien tiegħi kabarej, kollox live, kuntatt man-nies, l-orkestra live. Illum anka pjanista waħdu sib ħafna, ġifiri jużaw iktar teknika u ġifiri li jiena waħdi ma nistax nagħmilha ġifiri. Jiena, jiena noħu minni wkoll, vent
fix-xogħol tal-medja, m'iniex mużiċist, però xi kultant sfortunatament anke f'ċertu aziendi l-ewwel ma jonqos huwa il-budget fejn tux jaqsam l-entertaining. Ġifieri xi kultant naħseb l-entertaining għandu jkun illi jingħad iktar importanza milli jonqos il-budget għalih. Ma sfortunatament mhux kulħadd jaħsibha l-istess. Kien ikun għalija personali u ħafna ġifieri minn sabi, eċċitament ta' kull lejla. Għax inti ħadd tiltaqa' ma' nies differenti, titoħroġ tajjeb live, tikkomunika tgħid xi ċajta u hekk. Allura qishekk meta terġa' sipru hekk fuq il-park, hemm dik id-differenza. Fimt mhux bħal qabel. Semmejt il-palk u ħanedok lura naqra żmien mhux ħażin fl-1997. Dikol. Dikol. Seba design, sena importanti għalija, għax kont barra li ġejt it-tieni għal-ftit ġifiri b'dikol. Però dikol u t-tifel tiegħi ġifiri dejjem f'moħħu għax imbagħad kont naqbad pregnant Miguel ġifiri. U tajt, yet there is this call to which I would give my present, my future, all. Ġitek eżatta vera. Eżatta vera ġifiri. Fil-fatt kont ġejt it-tieni post, ek għandek forsi tħoss xi dispjaċir li qatt hekk ma kontx fil-Eurovision jew mbagħad tipo qatt plaġejt hemmhekk ma kontx. Le jien darbtejn ġejt it-tieni. Għalhekk qed ngħidlek. Okkażjoni oħra meta kienu rebħu Georgina u Paul Giordemajna ta' Edmond Zarb kienet dak iż-żmien il-kanzunetta. Ftit dispjaċir u għax imbagħad qishekk wara dak iż-żmien inbidlet ħafna sistema għall-kanzunetta għall-Ewropa, ġifieri li laqas għajt nitfa' ġifieri kanzunetti biex nħossem. Ma kellux ikunu. Titħajjar imma kuj kollok xi ħadd iktib lek kanzunetta biex terġa' tħossem issa fil-Malti Eurovision? Le, issa le ta'. Issa. Għax kif nara l-mod kif isir, naħseb m'hemmx dak iċ-ċans ġifieri li. Tistax tgħid. Għax illum il-proċeduri hija differenti. Eh, ma qatt m'għandek tgħid qatt fil-verità. Vera forsi dal-aħħar tal-awżar imma jien ngħid li l-kantanti bħalkom huma validi wkoll. Vera vuċi ġifieri għadha. Imma jekk taraħ. Għax ikun hemm ħafna. Aħna ġifieri ta' tampari ta' żmien tiegħek m'aħniex qegħdin hemm. Ekku. Ġifieri. Infatt ma domx jieħdu sem fil-verità, dik hi. Ġifieri. Għax tajt qatt. Għax telgħu iż-żgħażagħ u ħafna żgħażagħ tajbin vera għandhom vuċi tajba, ikollhom kanzunetti tajbin. Allura jisek awtomatikalment tagħmel pass lura. Però sorry, il-mentalità tagħna nara xi naktara Sanremo, ma naqx tiffollowja. Mela, jkun hemm anke kien hemm m'għandix min daqsa ġifieri. Alla jbilek fuq 80 sena u xi rajt hekk għadd. U jkun hemm Albano. Semmejna dikol jiena law sirta minna ħanġeddu naqal memorji dikol meta Catherine Vaga ġiet fit-tieni post dak iż-żmien fil-kanzunetta Maltija l-Ewropa fl-1997 naraw. Yet there is this song to which I would give my present, my future, all. Yet I hear this song for which I would live forever beyond life's wall. God for me. Set ma tiġbaqax tisma' ma ġejtx l-ewwel biha, però n-nies ġifieri għadhom sallum
Isemmu ili, kantaw ili, u baqa tiġi firiħiet. Vero, vero. Ma tismaħħajk mill-ewwel jiġi niflex minn ukoll ta' dak iż-żmien. Ħan nilagħbu l-logħba ħelwa hawnhekk għand il-menus ta' l-abbona trattorja del nonno. Jiena staqsejt lil Ketrin u lil Ajlin qabel ma bdejna kiekux platt jażlu huma prinċipali, issa ħan saqsi lilkom għandkom il-menus kull wieħed, għandkom ukoll il-whiteboard. Għandkom minuta ċans tistgħu issaqsuni, għażlu mill-menu u tidu tiktbu Ajlin tikteb x'taħseb illi tagħżel Ketrin u intom u Ketrin viċiversa. Jitlaqin issa għandkom minuta ċans il-marker f'idik tista' saqsini. Ketrin u Ajlin. X'in saqsi? Fuq ġifieri x'taħseb ta' tagħżel aħna ġieli morna nieklu. M'għandix dubju. Ma tantx nieħdu l-istess, imma għandna. Għandkom gosti differenti. Jek tużu staqsuni, staqsuni, najdu. Pizza leja, pizza nġiba delivery. Le, pizza leja, ġin laqas. Kena ġina, kena ġina. Xaħġa fuq il-laħam. Xaħġa li. Anka Ketrin Ajlin, xaħġa fuq il-laħam. Ġifiri, it-nej li intom, nistajdilkom, jek kazzeltu xaħġa fuq il-laħam. Ma nistax najdilkom iktar, ma ħamela, min se jaqta? Ġvini, t-tikteb, mux li għazil tijem. Le, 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 t-tikteb ta' Ajlin, t-kopja u xħan għamela kapal. Għaxissa jkun għaw ħafna. Le, le, le. Jkun għaw ħafna l-eżamijiet, nix t-insellu kol, għal dawk l-istudenti li bħal-ista d-dajem l-eżamijiet. Pero, għaw xaħġa, li ġili t-kellimna fuqa. Mela, skada l-ħin, dawru għahna għaraw. Ussa, se. Għittej l-istess għaziltu. Għana għara dawru. Fil-fatt waħda għal-esperrips. U, jgħu għal-esperrips. U, t-nej li huma, mil-menju għazu l-istess. Fil-fatt għallu li l-għara special ma jgħajt esperrips. Għara reppu t-nej li huma, prosi. Kem tafu. Maħu xalikom, grazie li l-għabona. Għaxtokina, kont namilom. Trattoria del nonno. Għaxtokina namilom, imma daw kont namilom. Le, ma nħobbom, għallura ma ċammu nikol barra. Jumma namilom zgur, ġifiri, mandek zgubju, ġifiri zgur. U speċi da, ma tanċ insajjaru, ma l-għura ma tammurru nħoġu fil-mkien. Għaxtok li tħafna xoħ. O, t-rita, t-rita. Għallikom għand il-rigal. Li xtaq t-insaqsi u kolla jilin laħda, ma nħaldar barajnik. Musa li zvelaw ħafna, xma nistawx nizvelaw ħafna, imma naf li għandek proġett ukoll li ġej. Ġimgħa kellna lil Rebekka illi ħadkun parti wkoll Rebekka dimek ħadkun parti fil-dram il-ġdid l-Arusa u inti l-Arusa. L-Arusa, Iva. Se tkun. Ifatta ħajkun f'Oktober dan f'Oktubru li ġej Iva. U ma taċemplu li għettilhom ma tafx int peress aħħar darba kelli parti. Ħadd piċir nagħmilha tagħti fimniex ħażin ta' mara anzjana ma ħabba dak il-makeup hekk. Bat għalli lele, għalli musa jkollok make-up, għalli d-darba kif il-kasek taċċetta, għalli santi kil parti ta' baronessa. Baronessa, jisa. Tuja, baronessa. Tuja, toqodila, baronessa. Musa lajdu le. Murkelli ma mela. Najda biex id-dġiġi d-dokmi għaj. Baronessa. Jek tara nifitri, tkellimni x Baronessa, mela. Għani labu, senna xanna l-ġon. Għatni xtaqti applaus il-ġon Kirkopa, unek minn ġeġi Kirkopa Fotografi. Illi jankintom, Facebook għandkom, u t-nejn. Itlu fil-paġna, sibtek wara l-program meżat. Spera l-għamiltunna like. Spera. U s-sibu ritratti kolla li kunu ħadu ġeġġa kirkop. Taraw ħafna ritratti. Mela, issa u kol, għat reklam jgħidu kol flimkien, issa u kol, ġviri. S-sibu ritratti kolla u kol, għanki ta' xieġi wara l-kwinti, ġviri. U s-sibu dar ritratti kolla, xbħal s-sekun iċumbani kif najdu biex juhu ritratti. Għaxħalla bu l-loba, mazza, Jew għatali. Mazza ġifiri, orrajt. Mazza ġifiri, orrajt. Mazza, Marta, sena. Bidu l-misanġa l-ek il-majke, kwarrajt. Mazza ġifiri, mazza. Kif, kif, Ajlina, mill-li? Mazza. Mazza, mazza. Għatali. Barra. Barra, għela, dina likom. Dejem ħat ma juhu għali. Għandi set ta' kantanti. Aha. U mużiċisti. U ħana raw bl-ewel ritratt. Għandi lil Mary Spiteri. Mazza Mary, mazza unsellu għalija, mazza ta' vera. Mazza, mazza. Ma jinta ġellidna ma xaħat. Le, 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 uija, għanna s-salil. Georgina. Tajba, un kollu. Kolla mazza ħajdu l-om. ħajdu l-verita, dan. Le, le, le. William Manġon. Aqtali, t-nejlu, all right. Għannissa lil Joe Brown. Bravo, Joe Brown.
Menu bravo, ma sa' stella. Kolla, mazzaba la William Manġon. All right, proset, labna dik il-lova. Grazie ħafna. Thank you. Vera nuħu gosni laqba di, eh? Fil-fatti kolli li sliġu għali, eh, saqsula. Eħe, fa' ma' t-tkollu kristot iġu kal dak il-platt. Imma ta' iġu għandi, għandi laqba ma' t-sej waqtali. Allora, namlu għa premura, rritkum ma' naw koll. Fl-axħar, mux tinqas vera ħad gosli ġejtu għonek, namlu għal komittajli. Intom, pero nishti, kifek namlu maħbib taħna, għalix di vera nuħu gosna mela, għalix vera turi illi l-persuna sabiħ ta' prezzax diment li kun għadu maħna. Għalix xikultant, xikultant, forsi ma nafux najdu kelma, grazzi. Vera. Ikun għaw min, forsi minnu ta' jkun dara li ma jafxed, grazzi. Allura. U għazza sempliċi kelma zaħira, grazzi. U għahna fuq sibtek. Għed biex nqolkom l-omor kollu ta' dinja. Imma importanti ħafna illi napprezzaw id-dak li jkun il-ħin kollu. Naf li intom tamluwa, però nixtieq minn għandkom tagħtu messaġġ lil xulxin. Tibdajlin il-Ketrin, jien nista' ma jeżistix. Bidejkom. Jiena l-Ketrin ngħidilha l-ewwel qed tibża għal dik il-vuċi sabiħa li għandek, għax vera għandha vuċi sabiħa xi nkunu spiss flimkien aħna. U poġġi saqajk mal-art, ibqa' saqajk mal-art. U x'intrigni issibni. Ketrin. Mela, Aileen, nishtiq ngħidilha grazzi għax meta jkolli bżonna li hemm insiba, però mbagħad għandha ħaġa għandha l-karattru m'għandniex injamgħu. Għax qatt ma tara bin-nervi ta'. Nipprova. Qatt ma konna flimkien u tara bin-nervi, ġifieri taqdik u fejn tista' ġifieri tkun hemm. Minn għall-ebda pretenzjoni. Grazzi. Thank you. Proset, ħbib ta' vera, hekk għandhom ikunu. Grazzi ħafna għalikom ukoll għandna r-regali għandna l-ikel grazzi l-James Caterers. Ningrazzjaw ukoll l-salati prezzjosi, għandkom ukoll l-snacks, grazzi għat-tardentkom, għandkom ukoll il-ħellu, grazzi l-Dillon's House of Candy, nsellu ukoll għal-Mirja, meta għamilna l-ħellu. Għandkom ukoll goodie bag bil-prodotti Golden Rose tal-makeup, back message minn Precious Pearl and Beauty, grazzi Ljana, u kif ukoll ikla minnant l-Aroma Restaurant. Grazzi ħafna ħbieb li ġejtu hawnhekk, nawguralkom għal-ħajja u nawguralkom bis-serjetà dakkol tixtieq qalbkom kemm fil-karriera u kif ukoll fil-ħajja personali. Grazzi. Għandna l-logħba ta' sodot minn ftit ieħor, għandna ħafna iktar mistednin li ġew iżżuruni f'dan sibtek però tinsewx ukoll ħajkun hemm ftit ieħor ukoll l-aħbarijiet esklusivi li ngħad ma' Naġozmar u Lugborġ mill-Eurovision Song Contest ta' din is-sena. Fejn għandna x'ngħidulkom ukoll affarijiet li ma kontux tafu. Dan kollu waqt sibtek f'Oman.